Fil-jum dinji tal-Edukazzjoni il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima żar l-Iskola Sekondarja tal-Ħamrun parti mill-Kulleġġ San George Prega ferra kif jitħaddem l-Alternative Learning Program magħruf bħala ALP. Dan il-programm huwa mirat għal studenti li jsibu diffikultà biex jitalmu fi strutturi tradizzjonali tal-iskola u għalhekk jingħataw programm adattat permezz ta' attivitajiet aktar prattiċi biex ikunu jistgħu jiksbu ħiliet li eventwalment jgħinuhom fil-ħajja tagħhom. Il-Ministru spjega kif il-programm ALP jara l-istudenti jiksbu ħiliet li eventwalment jgħinuhom fil-ħajja tagħhom. Illum qegħdin niċċelebraw kemm l-edukaturi immanka l-istudenti u allura daw kollha li huma b'xi mod jew ieħor involuti fis-sistema edukattiva tagħna. Sistema edukattiva li kif qegħdin naraw illum propju ġewwa din l-iskola qed toffri numru ta' programmi sabiex tassigura propju li kull tifel u kull tifla ikollhom dak il-perkors edukattiv illi fl-aħħar tal-ġurnata iwassal sabiex jilħqu il-potenzjal sieħ tagħhom. Intqal li dan il-programm isir waqt li l-istudenti identifikati għal programm jibqgħu fl-iskola sekondarja tal-kulleġġ fejn jattendu. Tipikament dawn l-istudenti jkunu f'aktar riskju li jkunu f'dak li jissejjaħ early leavers from education and training. Il-Ministru sostna li l-Gvern qed jara li f'pajjiżna tingħata priorità assoluta lill-edukazzjoni f'kull fażi tagħha, priorità li qed tingħata permezz ta' investiment bla preċedent f'dan is-settur u bidħul ta' qatt ta' riformi kif ukoll miżuri li minnhom qed jibbenefikaw mhux biss l-istudenti u l-familji tagħhom imma wkoll l-edukaturi. Minn barra lezzjonijiet li huma aktar prattiċi l-istudenti tal-ALP ikollhom ukoll sessjonijiet ma' professjonisti oħra fosthom youth workers u mentor l-annwal li l-istudenti jingħataw l-opportunità li jibqgħu fis-sistema edukattiva.